Evarist Bartolo qal li eluf ta' ġenituri huma ddiżappuntati li ser tibda s-sena oħra skolastika u għadhom qed ikollhom jixtru l-uniformijiet għal uliedhom bi prezzijiet għoljin. F'ħafna każi dawn qed ikollhom jixtru partijiet mill-uniformijiet għax ma waslux kollha Malta. Dan huwa tort ta' diżorganizzazzjoni, nuqqas ta' pjanar u tmexxija fqira mill-Ministeru tal-Edukazzjoni li ħarġet tard il-kuntratti għall-uniformijiet. Evarist Bartolo qal li wasal iż-żmien li l-ġenituri jkunu jistgħu jixtru l-uniformijiet minn fejn jixtiequ bi prezzijiet raġonevoli. Huwa tkellem dwar in-nuqqas ta' pjanar mill-Ministeru tal-Edukazzjoni illi tortijaw spiċċaw tħallew barra mijiet ta' żgħażagħ li xtaqu jibdew l-università biex isegwu karriera tal-għolja. It-tama tiegħu qal Bartolo hija li d-diżorganizzazzjoni li ntweriet s'issa ma tkunx riflessa fis-servizz tat-trasport skolastiku meta t-tnejn tibda l-iskola. Sa dan it-tan Justin Caruana qalet li lejlet il-bidu tas-sena skolastika ġdida l-Gvern jeħtieġ li jieħu azzjoni sabiex il-bullying u l-każijiet ta' vjolenza fl-iskejjel tagħna jiġu eliminati. Min informazzjoni mogħtija fil-Parlament bejn l-2010 u l-2011, il-Ministeru tal-Edukazzjoni rċieva 218 il-rapport ta' bullying. Caruana qalet li f'dokument tal-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa dwar il-vjolenza fl-iskejjel jingħad li dan il-fenomenu qed jiżdied u konsegwenza hekk aktar tfal qed ibatu minn problemi psikoloġiċi. Hija fakret li din il-problema hija preżenti wkoll fl-iskejjel tagħna u għalhekk għandu jiġi implementat programm ta' azzjonijiet u inizjattivi sabiex l-esperjenza edukattiva tat-tfal tagħna ikunu liberi minn kull biża' u vjolenza.